L-2011 risqa lejn tmiema u ħafna huma dawk li l-aħħar lejl tas-sena jippruvaw jiċċelebrawh mod differenti minn tas-soltu biex jilqgħu lis-sena l-ġdida. Iżda l-awtoritajiet Maltin kif se jkunu qed iqattaw l-aħħar sigħat tas-sena? Net News itkellem mal-President ta' Malta u mal-Prim Ministru u prova jiskopri x'għandhom ippjanat. Mal-President ta' Malta tkellimna dwar dak li se jkun qed jagħmel fil-bidu tas-sena għal Ġorġ Abela dawn il-jiem żgur ifissru jiem ta' mistrieħ wara l-impenn kbir li ġabet magħha l-maratona l-Isrina. Iżda kif fisser ma' dan l-istazzjon l-ħsieb tiegħu issa jdur fuq il-ġabra li se ssir fl-ewwel tas-sena bris id-Dar tal-Providenza u aktar attivitajiet filantropiċi. Fl-ewwel tas-sena se jkolli ġurnata li hija impenjattiva ħafna għaliex kif wett il-bieraħ stess l-ewwel appuntament tagħni hija d-Dar tal-Providenza. U hemmhekk flimkien mal-mexxejja l-oħra tal-pajjiż se nkunu hemmhekk biex ngħinu ħalli din il-ġenerożità wkoll tirrifletti ruħha fil-fondi li jinġabru għad-Dar tal-Providenza. U mbagħad għandna l-attività wkoll għad-Dar tal-Providenza li ssir f'Jannar billi nbiegħu iċ-ċitru kollu li jinġabar minn San Anton lin-nies ħalli l-fondi jmorru wkoll għad-Dar tal-Providenza. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gunzi qal li żmien tas-sena ikun qed jistennih biex iqatta' aktar ħin mal-familja. B'hekk il-Prim Ministru se jkun qed iqatta' l-aħħar tas-sena mal-mara, it-tfal u man-neputijiet. Ma' tfal, man-neputijiet, il-familja dawn huma ġranet li fiha ninaqdu flimkien, niftakru f'dawk li forsi ma jistgħux igawdu daw il-ġranet. Aħna wkoll għandna fil-familja tagħna min qiegħed f'dar tal-anzjani jew min qiegħed f'isptar. U allura niftakru fihom ukoll. Imma huma ġranet li fihom insibu forsi iżjed minn matul il-bqija tas-sena iktar ħin x'inqattaw flimkien. Nittama li nkunu nistgħu nkomplu nagħmlu hekk ukoll matul is-sena, imma insomma naħseb ix-xewqat sbieħ f'dal-qasam probabbli jibqgħu xewqat sbieħ u di jkunu diffiċli biex twettaqhom. Donnu ta' żmien tas-sena meta ibattu xi ftit l-attivitajiet ta' kuljum anke l-awtoritajiet tal-pajjiż ikunu qed jistennuh biex iqattaw aktar ħin mal-familja.